Il-Prim Ministru Robert Abela qal li ma jirriżultalux li fil-kabinett tiegħu hemm kriminal. Il-Prim Ministru qal dan it-tnejn filgħodu barra Kastilja waqt mistoqsijiet mill-Malta Today b'reazzjoni għall-intervista ta' Jason Azzopardi is-Sibt fuq ir-radju tal-Knisja. Mistoqsi dwar dawn l-allegazzjonijiet li għamel id-Deputat Nazzjonalista, il-Prim Ministru qal li dan ma jirriżultalux. Dik hija konklużjoni li lili ma tirriżultalix. Kieku jirriżultali dak li għadek kif li jinti bqa' ċerta u żgura li d-deċiżjonijiet kif għamil dejjem nibqa' noħodhom minnu fih immedjatament anke jekk ikunu deċiżjonijiet li jweġġaw. Jien għandi responsabbilta primarja li nippreserva integrità tal-Gvern. Intant il-Prim Ministru Abela tkellem ukoll dwar l-aġir potenzjalment kriminali ta' Jason Azzopardi hekk kif qed jagħmel allegazzjonijiet li jistgħu jxekklu l-ħidma fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija. L-Onorevoli Jason Azzopardi potenzjalment qiegħed jikser l-artikolu 133 tal-Kodiċi Kriminali, ġifieri potenzjalment qiegħed iwettaq reat serju li jikkonsisti fil-li qiegħed jikxef jew allegatament jikxef informazzjoni li jew allegata informazzjoni li tinsab fil-possess tiegħu u bekk qiegħed ifixkel il-ħidma tal-Pulizija, bekk qiegħed jipprova jintralċja, jimmina l-investigazzjoni tal-Pulizija. Huwa ġir li mhuwiex aċċettabbli għal min jemmen f'saltna ta' dritt u min jemmen fil-ġustizzja. Il-Prim Ministru sostna li huwa jevalwa s-sitwazzjoni u jaġixxi fuq il-kelma tal-Kummissarju tal-Pulizija u mhux fuq dik ta' Jason Azzopardi. Jaġixxi meta il-Kummissarju tal-Pulizija jiġi għandi u jgħidli li hemm lok illi jiena nieħu deċiżjoni jew oħra. Żgur li minix se nieħu deċiżjonijiet li jikkonċernaw il-kompożizzjoni tal-Kabinett abbażi ta' dak li jgħid id-deputat parlamentari msemmi.